Malta m'għadix meqjusa bħala pajjiż taħt pressjoni fejn tidħol l-immigrazzjoni irregolari e kif mhijiex mal-lista ta' pajjiżi Mediterranji li l-Unjoni Ewropea se tkun qiegħda tassisti brabta ma' dan skont il-European Union Pact on Migration and Asylum adottata fis-sena 2024. Dan ikompli jiċċertifika l-ħidma li wettaq dan il-Gvern biex illum is-sitwazzjoni hija taħt kontroll, tant li l-waslit f'pajjiżna naqsu bi 93% fuq 5 snin u dan meta wieħed iqabbel il-waslit irregolari tas-sena 2024 ma dawk tas-sena 2019. Fil-Parlament il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri spjega kif il-politika qiebsa ma' min jabbuża u ħanina ma' min għandu bżonn l-għajnuna qiegħda tħalli ir-riżultati. Ir-realtà kienet li kellna kriżi fl-immigrazzjoni irregolari, speċjalment fis-sena 2019 u f'nofs speċjalment l-ewwel nofs tas-sena 2020 il numru kien ikbar ħafna, Sur President. Wara minħabba deċiżjonijiet illi ħadna dawk il-numri naqsu. U allura b'sodisfazzjon ninnota li llum pajjiżna m'għadux meqjus bħala pajjiż ta' kriżi, bħala pajjiż illi għandu bżonn għajnuna. Spjega kif id-deċiżjoni li jitwaqqaf Returns Unit fih dan il-Ministeru waslet biex f'dan is-settur tinbidel ir-rotta għal pożittiv. Filwaqt li tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli wettaq aktar ħidma li tħalli riżultati mixtieqa, il-Ministru Byron Camilleri konkluda li dan ifisser li jinqas nies jagħmlu vjaġġi riskjużi li jħaxnu il-but ta' traffikanti.